Iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista kien il-lok fejn qabel bdew l-attivitajiet uffiċjali tal-Valletta Summit iltaqgħu għatta Prim Ministri u mexxejja Soċjalisti. Dan flaqa preparatorja li ssir qabel summits ta' dan it-tip. Fost il-mexxejja preżenti kien hemm il-Prim Ministru Malti Joseph Muscat, il-Prim Ministru tal-Iżvezja Stefan Löfven, il-Prim Ministru tal-Slovakkja Roberto Fico u l-Prim Ministru tar-Repubblika Ċeka Bohuslav Sobotka fost oħrajn. Għall-laqgħa attendew ukoll il-President tal-Parlament Ewropew Martin Schulz u l-mexxej tal-Partit Soċjalisti Ewropej Sergej Stanshev. Waqt din il-laqgħa l-Prim Ministru Joseph Muscat qal li apparti l-aspett ta' solidarjetà ma' min għandu bżonn hemm bżonn ukoll inserħu ras il-popli tagħna f'dak li għandu x'jaqsam mas-sigurtà. Il-Prim Ministru tenna wkoll il-Valletta Summit huwa prova ċara tal-bidla fl-attitudni mill-Ewropej fuq il-kwistjoni tal-immigrazzjoni. U għalli huwa kburi li pajjiżna appoġġja l-kwistjoni tal-immigrazzjoni fuq l-aġenda Ewropea flimkien ma' pajjiżi oħra Ewropej. Il-laqgħa preparatorja bdiet billi l-mexxejja Soċjalisti għamlu ħin ta' silenzju b'rispett tal-eks Kanċellier Ġermaniż Helmut Schmidt li miet nhar it-tlieta.